B'54 uffiċjal korrettiv ġdid il-faċilità korrettiva ta' Kordin kompli tissaħħaħ u titjieb fis-servizz li tagħti. Tul taħriġ prattiku ta' 16 il-ġimgħa l-uffiċjali korrettivi l-ġodda ingħataw taħriġ prattiku kif ukoll teoretiku dwar id-drittijiet tal-bniedem u l-imġiba fuq il-post tax-xogħol. Però fil-qofol ta' kollox kien hemm residenti tal-istess faċilità kif xedet Melissa Xerri, uffiċjal korrettiv ġdid. Tadlimna ħafna affarijiet bħal liġi, regolamenti tal-ħabs, first aid, firefighting. Nixtieq ngħin l-immejs billi nimmotivhom kemm biex jitlu f'xogħol, f'sports, għalihom ikun tajnuna għal meta joħorġu minn hemmhekk. Ingħaqad magħha l-uffiċjal korrettiv Alexander Kassar li bħal sħabu iħares il-qudiem li jaqdi dmiru f'dan l-irwol. Nagħmel l-almu tiegħi biex nofri dak kollu li tallimt mill-aħjar li nista' u li nkun ta' għajnuna biex nagħti it-tagħlim il-priġunieri biex għada li jerġgħu joħorġu mill-ġol faċilità ikun jistgħu jadattaw ruħhom jerġgħu jsibu post u jerġgħu lura fis-soċjetà. Paul De Battista, direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, spjeganna li taħriġ li għaddew minnu dawn l-uffiċjali korrettivi ġodda tfassal b'mod professjonali fl-Akkademja tal-Korpi Dixxiplinati u kien jikkonsisti f'elementi ġodda li qabel kienu injorati. Dan kollu b'residenti tal-Faċilità Korrettiva fil-qofol ta' kollox. U għalhekk nistennew li dawn l-uffiċjali l-ġodda ikunu katalisti fil-faċilità biex inbidlu l-mentalitajiet li jista' jkun hemm bżonn li jinbidlu sabiex il-faċilità tkun tista' vera tgħix dak li huwa l-isem tagħha, li tkun faċilità korrettiva u mhux iktar ħabs kif konna nsejħulu fl-antik. Fid-diskors tiegħu il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela appellalhom biex iħarsu lejn dan ix-xogħol bħala missjoni. Żied jgħid li l-programmi tal-edukazzjoni, tal-isport u tax-xogħol fil-faċilità qed jaraw żieda fil-parteċipanti u hawn spjega li l-uffiċjali korrettivi jistgħu jkunu l-aġenti tal-bidla biex dawn ir-residenti jibdew paġna ġdida.